Tnieda proġett pilota li se jintroduċi sistema ġdida ta' tqassim ta' dokumenti li jingħataw lix-xhieda u lill-imputati biex jitilgħu il-qorti. Dan sar bħala parti minn proġett ta' modernizzar tas-seduti kriminali b'sistema tal-informatika. Bis-sistema l-ġdida l-effiċjenza mistennija tiżdied sostanzjalment għaliex se telimina waħda mill-fatturi li jwasslu għad-dewmien tal-kawżi. Dik li x-xhieda tal-imputati ma jinstabux meta jitqasmu d-dokumenti biex in-nies jitilgħu il-qorti u għalhekk ħafna nies jitilgħu għal xejn. Issa se jkun bniedem pajżan li se jqassam dawn id-dokumenti. Din se ssir darbtejn, darba filgħodu u darba filgħaxija, inkluż is-sibt. Jekk il-persuna li qed tintalab titla' l-qorti ma tinstabx mat-tieni darba, id-dokument jitħalla fil-kaxxa tal-ittri jew mal-bib. Filwaqt li titqassam riferta li fuqha jitniżlu ż-żewġ dati li fihom il-pustier jipprova jqassam id-dokument. L-isem tal-imputat li ma jirċevix in-notifika personalment jiġi ppubblikat flimkien mar-reati li bih ikun qed jiġi akkużat f'ġurnali lokali. Fil-każ li l-persuna notifikata ma titlax il-qorti tkun ordnata li fis-seduta ta' wara tidher b'mandat ta' arrest mill-pulizija. Il-Gvern qed jipproponi wkoll li f'kawżi żgħar fejn ikun hemm volum ta' nies involuti, il-maġistrat ikollu l-possibilità li fl-assenza tal-imputat li jkun notifikat jagħti s-sentenza tiegħu.